Min informazzjoni li ngħatat fil-Parlament fil-ġimgħat li għaddew jirriżulta li 13% tal-istudenti li bejn l-2006 u l-2010 daħlu għal kors fil-Junior College ma temmewx l-istudji tagħhom. B'kollox f'dan il-perjodu total ta' 1040 student minn 8093 student ma komplewx l-istudji tagħhom. Minn dawn l-istudenti kien hemm 857 student li ddeċidew li ma jkomplux, waqt li 183 ma tħallewx jagħmlu l-eżamijiet tal-aħħar tas-sena minħabba nuqqas ta' attendenza u għalhekk ma komplewx it-tieni sena. Matul l-istess perjodu ta' bejn l-2006 u l-2010 kien hemm ukoll numru sostanzjali ta' studenti li ma temmewx il-kors li kienu daħlu għalih fl-MCAST. Minn 18,031 student li daħlu fl-MCAST, 2866 student ma komplewx bl-istudji tagħhom. Iktar kmieni din il-ġimgħa f'memorandum ta' proposti lill partiti politiċi, l-Unjon tal-Għalliema l-MUT qalet li l-istrateġiji fl-edukazzjoni mhux qed jindirizzaw il-problema tan-numru dejjem jisplodi ta' żgħażagħ li qed jabbondunaw l-istudji tagħhom wara biss ftit xhur.